Il-Gvern huwa impenjat li jkompli jiġġieled l-abbużi mill-benefiċċji soċjali. Dikjarazzjoni li għamilha l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia waqt sessjoni oħra ta' gvern li jisma'. Il-Ministru Farrugia spjega kif f'sena il-Gvern franka ma' 3 miljun euro fi flus minn persuni li kienu qed jabbużaw mill-benefiċċji soċjali. Dawn il-flus il-Gvern investihom fi prioritajiet oħra. U jekk aħna nikkontrollaw il-frodi, inkunu kapaċi nagħtu lil dawk il-persuni illi jieħdu benefiċċji soċjali nistgħu ntejbuhomlhom. Nistgħu persuni oħrajn nagħmluhom possibbli li ħajthom tkun aħjar. Jista' jkun hemm persuni li aħna m'aħniex qed nindirizzaw għad u hemm bżonn nindirizzawhom u għax m'aħniex nindirizzawhom huwa minħabba illi l-borma mhijiex blaqih. Il-Gvern qed jindirizza wkoll l-abbużi fil-qasam tal-housing biex jibbenefikaw biss persuni fil-bżonn u li huma eligibbli. Dwar il-housing, il-Ministru Farrugia ħabbar li fiktar postijiet tal-housing se jiġu installati lifts. Dan biex ikunu evitati każi fejn anzjani jispiċċaw maqfulin f'darhom peress li jgħixu fis-sulari ta' fuq. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Caruana qalet li fil-budget il-Gvern wera kemm qed jindirizza l-persuni vulnerabbli bħall-anzjani u persuni b'diżabilità. Caruana spjegat il-miżura l-anzjani li qegħdin fil-waiting list biex jitlu f'dar tal-anzjani, dan biex jimpjegaw carer f'darhom u l-Gvern ikun qed iħallas nofs il-valur ta' paga minima. Ħabbar però il-kuntest kollu huwa biex inkunu nistgħu nisservissjaw lill-anzjani tagħna ġewwa djar tagħhom. Għax wara fl-aħħar mill-aħħar id-domandi illi aħna jkollna huma iktar ta' persuni illi jixtiequ jibqgħu ġad-dar imma m'għandhomx dik l-għajnuna, allura permezz ta' dik l-għajnuna nkunu nistgħu nżommuhom anke fid-dar. Il-fatt illi inti ħatkun qed tikkwalifika mill-carer ifisser li jekk inti għandek applikazzjoni dik ħadd titqiegħed on hold. Caruana spjegat kif din hija biss waħda minn qatt ta' miżuri biex il-Gvern inaqqas il-waiting list fid-djar tal-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari ħabbret ukoll li se jiftaħ night shelter ġdid fil-Ħamrun u fisret kif f'sena il-Gvern għamel xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ fit-8 djar tal-anzjani.